Il-gvern ħabbar ross fil-prezz ta' 42 medici noħra li diġa u ma' disponibli fis suq lokali li jkopru diversi kondizjonijiet bħal pressjoni olja, kolesterol u anki ansjeta fl-istess jien is-suq Malti se jara l-introduzzjoni ta' 29 mediċina ġenerika li se jidħlu fis-suq bi prezz sa' 73% orħos. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Insaħħu l-ħaddim indirizzata mill-Ministru għal protezzjoni tal-Konsumatur Clayton Bartolo u segretarju parlamentari Dejoda Battista. Tħabbar ukoll li se jkunu introdotti disa prodotti mediċinali ġodda fis-suq li huma meqjusa aktar konvenjenti għal xi pazjenti is segretarju parlamentari debattista għal il-li il-pazjent dejjem kien fit ċentru tal-operat tal awtorità Maltija dwar il-medicini, il-li t-studja u tamel dawn il-medicini disponibli anke fis sfond ta' sfidi bħal pandemija u Brexit. Dini jattini darba din is sena illi jattiet ħabbar roħs fil prezzijiet tal-medicini u bitnaqis li laħa id 59 fil din id-darba raħas l-akbar ammont ta' medicini. Mbatem medicinali li huma iktar speċifiċi li jintużaw per eżempju għal mart tal-għajnej me kullar degeneration. Fej, konsiderevo li da minn 1300 li mux l-injezzjoni, raħset għal 844, differenza ta' 455 euro. Fl-HIV l-istess, ġifir anki nixis partikolari, minn 95 nizlet għal 56 euro. Il-Ministru Clayton Bartolo għalli li mill-2013 sissa il-Gvern raħas il-prezz ta' 308 medicini u introduċa fissu 226 medicina ġenerika u għatemjiet il-Gvern se jkompli jiprioritizza saħħet il-poplu Malti u Awċi. U f'pajizna ħna n autorita li edat tħares mod proattiv li kif il-konsumatur jistaj kollu medicini izjiet accessibli u anke izjiet affordabli. U dan kollu importanti sabiex aħna nkomplu nejnu sabiex nollu il-level tal-poplu malti għawċi. U jkollu trattamenti wisa, firxa ta' għazla, bi prezzijiet ġusti.